Ir-rata ta' VAT għal ristoranti u negozji oħra li operaw fl-industrija turistika f'Għawdex għandha tonqos minn 18 għal 10%. Dan fil-waqt li għandha tiġi wkoll aġġustata r-rata ta' VAT li titħallas għall-akkomodazzjoni. Dawn huma biss uħud mill-34 proposta li resqet l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu għal budget 2020. Il-GTA qed tipproponi fost l-oħrajn li jerġa' jibda s-servizz ta' helikopter bejn iż-żewġ gżejjer fil-waqt li tinbena airstrip li tkun tkopri tul ta' 450 metru. F'din l-airstrip ikunu jistgħu jinżlu ajruplani żgħar fixed wing. Fost il-proposti tagħha GTA titkellem fuq il-bżonn ta' biljett staġjonali għal min juża l-GoZo Channel u l-bżonn li jissaħħu kemm il-faċilitajiet sportivi kif ukoll dawk edukattivi f'Għawdex. Interessanti l-fatt li l-istess Assoċjazzjoni Awċija tagħmel referenza għal ħtieġa ta' studju dwar kemm tiflaħ influss ta' nies din il-gżira u tappella lill-Gvern biex ikun hemm pjan maħsub għall-20 sena li ġejja. Fil-budget li għadda l-Gvern kien ressaq biss 9 proposti fejn jidħol Għawdex, nofshom riċiklati mill-budgets ta' qabel. F'dawn id-diskorsi il-Ministru tal-Finanzi b'mod ripetut ilu jevita milli jitkellem dwar il-konnessjoni bl-ajru bejn Għawdex u Malta, xi ħaġa li l-GTA qed tkompli tisħaq fuqha.